Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Erba' sindki minn 3 bliet tal-Kottonera u l-Belt falletta qasmu reazzjoni pożittiva tagħhom ma' One News wara li fl-aħħar jiem daħlet fis-seħħ il-miżura li tapplika għal dawk in-nies kollha li għandhom tal-linja kart u għalhekk is-servizz tal-ferry bejn il-Kottonera l-Belt u tas-Sliema issa huwa bla ħlas. B'sentiment wieħed kollha tennew il-benefiċċji vari li din il-miżura se jkollha fuq il-lokalità rispettiva tagħhom. Fost dawn kien hemm is-sindku ta' Bormla Marko Aġus li qal li fi ftit ħin tista' tassal il-Belt u minn barra hekk jibqalek il-flus fil-but. Inizjattiva tajba ħafna minn dal-gvern li minn nhar it-tnejn bdiet taħdem il-ferry b'xejn. Nemmen li issa kulħadd ħajbqalna iżjed flus fil-but biex bekk tkompli ddur ir-rota tal-ekonomija f'dan il-pajjiż. Inħeġġeġ il-kulħadd biex juża din il-ferry biex jitnaqqas it-traffiku mit-toroq u fit 8 minuti tasal il-Belt. Is-sindku tal-Birgu John Boxall tenna li inizjattiva bħal din setajn anke lil ħaddiema li ma jkollhomx bżonn jaqilgħu il-karozza u jmorru għax-xogħol bil-kwiet. Naħseb din inizjattiva li se jibbenefika kulħadd, speċjalment dawk li jaqsmu ħanejtek il-fliegu biex imorru l-Belt għax-xogħol. B'din l-inizjattiva iktar se nħajru nies biex ma jużawx il-karozza tagħhom. Allura rridu naħsbu forsi iktar il-qudiem u jkun proġett komplut u tajjeb għal kulħadd għal parkeġġ adekwat. Min-naħa tiegħu Alfred Zammit, is-sindku tal-Belt Kapitali, rimarka li fil-waqt li għandna it-trasport pubbliku b'xejn fuq l-art, issa l-gvern qed juża l-baħar bħala trasport alternattiv li għandna nagħmlu użu minnu wkoll. Jiena nappella lill-pubbliku ġenerali jieħu din l-okkażjoni speċjali fil-ħajja tiegħu li taħ il-gvern. Infakkar ukoll li l-gvern ukoll wettaq miżura importanti ħafna illi tajna trasport pubbliku ukoll kollu b'xejn. Mela għandek it-trasport fuq l-art u trasport bil-baħar issa huwa b'xejn u allura ejjew nużawh u nagħtu wkoll vantaġġ l-ambjent. Is-sena l-oħra bis-servizz tal-ferry vjaġġaw fuq aktar minn 1,200,000 passiġġier. Dan ikkummenta dwaru is-sindku tal-Isla Clive Pulis li qal jinsab ħerqan biex jara l-frott ta' din il-miżura wkoll fis-sajf fejn il-lokalità tal-Isla iżuruha ħafna turisti. Kien servizz tajjeb li qed jintuża minn ammont sostanzjali ta' nies anke it-turisti li jaqsmu mill-Belt tal-Kottonera huwa xi ħaġa tajba wkoll għaż-żminijiet tas-sajf illi bħal lokalità tal-Isla għandna ħafna restaurants u kummerċ u jkun qed jgħin lilhom ukoll.